li kien għalija m'hemmx partit jew kulur. Jekk tbiddel femtek ħadd ma jgħajrek bin-nur. Li kien għalija kulħadd meqjus l-istess, irrelevanti kemm itwemmin u s-sess. Li kien għalija kieku ma nimirdux, abort ma jeżistix u tfal ma jbatux. Kulħadd jitbissem kieku ma mmutu qatt, u ġejt fid-dinja mqassam sew ma' kulħadd.